different Catholic communities around the world who are living in Malta to share our Catholic heritage, to celebrate our Catholic faith at the Cathedral of Mdina on the 11th of May at 6 p.m. We will share the beauty of the Word of God, listen to His Word, and also share in the Eucharist. Welcome to this celebration of our diversity, but also our fundamental unity and the faith in Jesus Christ. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu ninġabru għal dan il-mument ta' talb illum niċċelebraw bil-ġieħ il-festa ta' San George Preka. San George Preka, il-fundatur tas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija, magħrufa bħala il-Mużew. San George Preka li dejjem ħa bis-serjetà is-sejħa lejn il-qdusija li aħna lkoll imsejħin u kien jixtieq li kulħadd ukoll jissieħeb f'din is-serjetà, f'din l-importanza li kien jagħti tal-mixja lejn il-qdusija. Illum mod speċjali aħna wkoll nagħtu ġieħ lil San George Preka jekk aħna wkoll nieħdu fuqna din is-serjetà, din ir-responsabbiltà illi huwa fdalna biex nieħdu bis-serjetà din il-mixja lejn il-qdusija li l-mulej imexxina iktar il-qudiem fejn dak li jixtieq u jressaqna iktar leħ. Illum għalhekk dil-qudisa b'mod speċjali nitolbu għas-soċji tal-mużew, għal dawk kollha li jikkollaboraw magħhom, għal dawk kollha li għandhom din il-ħidma ta' evanġelizzazzjoni, ta' tagħlim li twassal il-bxarat tajba lill-oħrajn. Ejjew għalhekk nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni u kif nagħmlu s-soltu nitolbu maħfra l-mulej tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija Dejjem Verġini, l-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ. Inroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qalb talb tagħna. Inti li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti sejjaħt lill-qassis tiegħek San George Preka għall Ministeru tal-Evanġelizzazzjoni. Għatina nitolbuk li mħeġġin bit-tagħlim tiegħu. Aħna wkoll inħabirku bla għeda għas-saħħa tad-dinja
u biex jitkattar lat ta' dawk li jemnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Min iħares il-liġi jeleb il-ġibdiet tiegħu, imma l-biża' tal-mulej iwassal għall-erf sħiħ. Ma jitallimx minn m'għandu xaqal, imma hemm għaqal li kattar l-imrar. Tal-im l-għaref jikber bħal arar u twissija tiegħu bħal għajn ta' ilma ġieri. Qalb li blaħ bħal vażett imxaqqaq, ebda talim ma jżomm. Jekk jismak li marref minn għandu t-talim, ifaħru u jżid miegħu. Jisimgħu minn ħajtu jgħaddija fix-xalar, imma ma jogħġbux u jitfa' wara daru. Diskors li blaħ u bħal tabija fi vjaġġ, imma fuq fom bniedem li jifhem tinsab il-ħlewwa. Dak li jgħid l-għaqli u mfittex fil-laqat u f'qalbhom jibqgħu jaħsbu fuqu. Bħal tiżjien tad-deb u t-tagħlim għall-għaqli u bħal brazzuletta fid-drija u l-lemini. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Sam responsorjali, għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Jiena rrid nibqa' fiha sal-aħħar. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Flimkien għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Mexxini mill-modija tal-kmandamenti tiegħek għax fiha nsib il-għaxqa tiegħi. Iġbid li qalbi lejn il-preċetti tiegħek u mhux lejn ir-reba. Flimkien għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Tħallix lil għajnejja jħarsu lejn il-fruqa, għatini l-ħajja bil-kelma tiegħek. Żomm il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek li inti għamilt ma' dawk li jibżgħu minnek. Flimkien għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Warrab minni lajb li nibża minnu, għax ħajbinu ma' id-digriti tiegħek. Ara kif jiena mxenna għal-preċetti tiegħek, fil-ġustizzja tiegħek għatini l-ħajja. Flimkien għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Ħadd insel fuq it-jubitek mulej u salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jgħajjarni għax jien nafda fil-kelma tiegħek. Flimkien għallimni mulej it-triq tal-kmandamenti tiegħek. Min iħares il-kmandamenti u jallimhom lill-oħrajn dan kbir jissejjaħ fis-saltna tas-smewwiet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Fl-aħħar Ġesu wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u qalilhom: morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Fismi ikeċċu wixjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu s-srieb bidejhom u jekk ixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqedu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Dan l-Evanġelju illi huwa verament
adattat għal dak li qed niċċelebraw illum il-festa ta' San George Preka, għaliex kien il-qassis mudell li jagħti eżempju xi tfisser li tevanġelizza u twassal il-bxara tajba lill-oħrajn. San George Preka illi jekk nitilqu minn l-aħħar sentenza li smajna fil-Vanġelu, il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Tfakkarna u jfakkarna wkoll San George Preka kemm għandna bżonn lil Alla fil-ħidma tagħna, fil-ħajja tagħna. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jkun hu li jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Dik il-famuża frażi, Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Għandi bżonnok iktar u iktar meta qed inwassal il-kelma tiegħek biex ma tkunx il-kelma tiegħi. Biex il-kelma nfissirha skont kif tixtieq int għal persuni u ċirkustanzi ta' qudiemi iktar milli kif irrid jien u kif jaqbel lili. U allura kemm din il-frażi Sinjur Alla jiena għandi bżonnok anke fid-dawl tal-aħħar sentenza tal-Vanġelu kemm għandna bżonn nirriflettu fuqha il-kol kemm aħna. Li naħseb se ngħid qabel ngħid il-kliem, li jiena nkun attent kif impoġġi l-kliem b'mod sensittiv, li jiena nwassal din il-bxara tajba lill-oħrajn b'mod sabiħ, b'mod pożittiv, b'mod li nagħmel kuraġġ anke lil min qata' qalbu, lil min dbiet, lil min forsi waqaf ċertu apatija u brujda anke fit-twemmin, iktar u iktar fil-ħidma bis-serjetà lejn il-qdusija. San George Preka wkoll kien devot kbir ta' Omna Marija. Omna Marija, il-Madonna tal-Bon Kunsill u anki il-Madonna tal-Medalja Mirakoluża, hekk din il-xewqa li jkun akkumpanjat minn Omna Marija fil-ħidma tiegħu wkoll, li jkun qrib Omna Marija qegħdin fix-xahar ta' Mejju tant għażiż li nindirizzaw iktar it-talb ukoll lejn Omna Marija bit-talba tar-Rużarju b'talb ieħor, imma kemm Omna Marija għandna bżonn inżommuha qrib tagħna, speċjalment aħna s-saċerdoti kif kien jagħmel tant tajjeb San George Preka. San George Preka li din id-devozzjoni lejn Omna Marija mhix biss li tieqaf għand Omna Marija, ma hija devozzjoni lejn Omna Marija li twassalna biex nifhmu iktar aħjar il-misteru tal-inkarnazzjoni. Il-kol nafu l-frażi ta' San George Preka famuża, il-verbum dei caro factum est, il-verb sar bniedem u għammar fostna, kemm hija xi ħaġa kbira li Ġesu ġie fostna bħala bniedem. Dik il-silta il-verbum dei caro factum est li tirreferi għall-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Ġwan, vers 14. Il-verb sar bniedem u għammar fostna. Ovvjament kif irreferejna anke fil-bidu ta' din il-qudiesa, San George Preka kien il-bniedem li wassal il-bxara tajba lill-oħrajn, illi waqqaf din is-soċjetà biex il-kelma ta' Alla, it-tagħlim ikompli jinxtered, mhux biss mal-adulti ma b'mod speċjali mat-tfal u anke maż-żgħażagħ. Kemm għandna bżonn aħna wkoll din il-bxara tajba inwassluha lill-ġenerazzjonijiet li tilgħin warajna. Kemm għandna bżonn anki dan it-tagħlim naġġornaw skont is-soċjetà u żminijiet tal-lum biex jintlaqa tajjeb, biex jintlaqa b'entużjażmu, biex kulħadd jara fil-Sidna Ġesu Kristu. Hekk frażi oħra li San George Preka jagħtina hija grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Min huwa daqshekk perfett, min m'għandux dnubiet u noqqasijiet. Taqtax qalbek mid-dnubiet tiegħek, taqtax qalbek min-nuqqasijiet tiegħek, taqtax qalbek mill-iżbalji ta' ħajtek. Il-ħnina tal-mulej hija ikbar minn kull żball li stajt għamilt fil-ħajja tiegħek. Ersaq lejn il-mulej. U allura din il-frażi grazzi Sinjur Alla li taħfirli, grazzi Sinjur Alla li tilqani, grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla, jiddispjaċini ta' dak kollu li jien għamilt. San George Preka tagħna ħafna tagħlim. Żgur li f'dan il-ħin mhux se jirnexxielna nagħdu kollu il-tagħlim li San George Preka tagħna u li kompli jagħtina wkoll tul is-snin permezz tas-soċji tiegħu. Imma forsi nagħlaq din ir-riflessjoni billi nirreferi
illum fil-ġurnata tal-ħamis illi San George Preka ħabbar il-misteri tad-dawl illi wara l-qudies anki nimmeditaw fuq dawn il-misteri tad-dawl, il-mamudija ta' Ġesu. It-tieni misteru tad-dawl li juri Ġesu minnu fit-tiġ ta' Kana. It-tielet misteru li ħabbar is-saltna ta' Alla u jsejjaħ għall-indiema int li qed tisma' l-muli qed isejjaħlek biex tindem min-nuqqasijiet tiegħek, mid-dnubiet tiegħek. Ersaq lura, erġa' lura lejn il-mulej. Ir-raba' misteru tad-dawl huwa li aħna l-koll għandna bżonn naraw il-mulej trasfigurat fuq il-muntanja Tabor bil-glorja tiegħu biex itina l-kuraġġ, biex itina l-qawwa, biex itina l-attitudni pożittiva, il-ferħ ġenwin tas-saltna ta' Alla. U il-ħames misteru tad-dawl huwa proprju dak li qegħdin niċċelebraw, l-Ewkaristija, li taqqadna il-kol flimkien madwar il-mejda tal-mulej. Ejjew nkomplu nitolbu f'dil-qudiesa. Ejjew nħeġġu anki l-xulxin biex ninaqdu bħala komunità u niċċelebraw l-Ewkaristija u nitolbu quddiem l-Ewkaristija anki f'adorazzjonijiet biex maqudin flimkien quddiem Ġesu Ewkaristija permezz tiegħu il-kelma tagħmel il-mirakli meħtieġa fina u f'ta' madwarna. Li l-aqwa miraklu mhux biss l-infiq fiżikament, imma l-aqwa miraklu huwa dak l-infiq spiritwalment. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Kejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Sinjur Alla, San George kien dejjem ubbidjenti lejn il-Papa u l-isqfijiet li inti għażilt biex ikunu suċċessuri ta' ibnek fit-tmexxija tal-Knisja. Tħallina qatt tinwarbu t-talim li inti twaslilna permezz tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sinjur Alla, San George kien jgħid li t-talim huwa lajn ta' kull ġid. Għati id-den lil dawk li jmexxuna biex jgħalmuna kull ma hu sewwa għal ġid tagħna u ta' kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sinjur Alla, namlu tagħna it-talba li kien jagħmel San George biex inti tfejjaq il-morda, tfarraġ l-imniktin u tagħti l-għajnuna lil kull min hu fil-bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sinjur Alla, inti jogħġbok iżżejjen lil San George bżelu kbir għax-xandir tal-kelma tiegħek. Għatina li aħna wkoll inkunu bħalu xhieda tal-Evanġelju tiegħek biex f'dak kollu li ngħidu u nagħmlu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla, isma' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bl-interċessjoni ta' San George Preka. U għatina li narfuk, inħobbuk u naqduk dejjem iżjed biex ħajjitna tkun kollha kemm hi għall glorja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat ifiru glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek Missier il-ħobs u l-inbit biex bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek tbiddilhom fil-ġisem u d-demm tal-verb tiegħek magħmul bniedem. Li lilu San George Preka offra u ta' kull nifs ta' ħajtu u ħabbar bħala l-għaxqa ta' qalbu bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nirfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Int qatt ma titlaq lill-poplu qaddis tiegħek u fil-ħnina tiegħek bla qies tibatlu profeti u rajja li bħeġġa u b'umiltà ifakkruh fis-sejħa li għandu li jkun ġens maħtur, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis u poplu miksub għalik. Imnebbaħ minnek il-qassis tiegħek George Preka xorob sew mill-lajn safja tal-Evanġelju u mqanqal mill-kelma ta' Pawlu l-Apostlu missierna għadda t-talim tal-fidwa lil nies ta' fiduċja biex huma bħila jalmuh ukoll lill-oħrajn għall-akbar ġid tal-Knisja u għall-glorja tal-verb tiegħek magħmul bniedem Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u flimkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara lik laħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġ Imqazza Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija islim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna. Għal din l-ikla tal-ħaruf, mulej. Mulej ma jistaqrix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna missier bil-ġisem u bid-dem ta' ibnek li mallem divin tagħna. Għatina nitolbuk li fuq l-eżempju ta' San George Preka infittxuk b'qalb safja u nħobbu lil ħutna fl-umiltà u l-manswetudni bi Kristus idna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Our friends
from different Catholic communities around the world who are living in Malta to share our Catholic heritage, to celebrate our Catholic faith at the Cathedral of Mdina on the 11th of May at 6 p.m. We will share the beauty of the Word of God, listen to His Word, and also share in the Eucharist. Welcome to this celebration of our diversity, but also our fundamental unity and the faith in Jesus Christ. Lejlet il-festa ta' Pentekoste ninaqdu flimkien mal-isqfijiet ta' Malta bħala Knisja waħda. Velja ta' talb, testimonjanzi u katekezi biex infakru t-twelid tal-Knisja u d-don tal-Ispirtu fil-ħajja tal-lum. Is-Sibt, 18 ta' Mejju fis-7:30 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana. Dettalji fuq knisja.mt. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna Ġesu għenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-juf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min hu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrilna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl
Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja b'Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. خبزنا ta' kull jum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħat jarina ddaħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni jammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima urina li inti jomna li kisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajn. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull jum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħat għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma alla tlapalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek
tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja l-ewwa u tama tagħna. Slima lik Sultan, slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li tefa, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u orina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni u għal-bżonnijiet tal-Papa. Bissirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purkatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġa. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-murda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolb. Għati lilna qaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk
li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina, nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe, arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.